80 espert multidixxiplinarju mill-Mediterran se jingħaqdu flimkien fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-Mediterranean Tourism Forum, konferenza kbira marbuta mal-qasam tat-turiżmu bit-tema Mediterranean Brain bilan li jiġu xprunati iktar ideat ta' kif titjieb l-industrija tat-turiżmu f'pajjiżna u fir-reġjun tal-Mediterran. Esperti minn madwar 28 pajjiż differenti mistennija jaqsmu l-ideat, jiskopru opportunitajiet u jiftħu orizzonti ġodda b'kollaborazzjoni bejniethom sabiex oqsma bħat-turiżmu l-vjaġġar u l-ospitalità ikomplu jingħataw spinta. Matul din il-konferenza li se ssir fl-14 ta' Ġunju se jiġu diskussi suġġetti li inkludu l-gastronomija, il-finanzi, it-teknoloġija, it-turiżmu reliġjuż, l-isport, l-arkitettura u l-kċina ottomana fost l-oħrajn. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti spjega f'sentenza l-għan ta' din il-konferenza. L-għan huwa li nattiraw kemm jista' jkun esperti mid-dinja kollha biex flimkien mal-esperti anki dawk Maltin inħabblu moħħna biex naraw kif nistgħu ntejbu l-prodott turistiku tagħna għall-futur li ġej. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tat-Turiżmu Carlo Mikallef tkellem dwar l-appoġġ tal-Awtorità għal-forum ta' din ix-xorta. Dan il-forum isir kull sena kien qabel il-pandemija. Kien ikun appuntament importanti sabiex l-aqwa nies fl-industrija minn madwar il-Mediterran fl-industrija tat-turiżmu kif ukoll anke industriji relatati mat-turiżmu kienu jiġu Malta jiltaqgħu niddiskutu u noħorġu ħafna idejat ġodda. F'dawn is-sentej tal-pandemija ridna naħsbu out of the box, ridna naħsbu ħafna bħalma it-tema tal-konferenza Brain. Allura kien ġust li nissapportjaw din il-konferenza u naraw il-qoddim li nitkellmu ma' dawn il-kollegi tagħna madwar il-Mediterran ma' esperti minn diversi oqsma li jidħlu fil-qasam tat-turiżmu. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo tkellem magħna dwar id-differenza li jaħseb li l-Mediterranean Tourism Forum jista' jagħmel lill-industrija tat-turiżmu f'pajjiżna. Forum bħal dan sar ikompli jgħin sabiex nerġgħu nibdew nattiraw lejn pajjiżna l-ewwel net l-events li tant kienu neqsin fi żmien il-pandemija, konferenzi li kapaċi jħallu numru ta' bed nights ukoll f'pajjiżna. Hekk kif qegħdin naraw li din l-event ser tħallil fuq minn 800 bed night f'5 lukandi ta' 5 tilel imxerdin madwar il-pajjiż. Da kollu jwassal ukoll biex ikun nistgħu niddiskutu is-sostenibilità tal-industrija u anke l-innovazzjoni li jridu nħarsu l-qudiem li jkunu parti mill-pakkett turistiku tagħna. Hekk kif bħala pajjiż inkomplu nirkupraw is-settur turistiku u anke nibnu settur iżjed b'saħħtu u sostenibbli għaż-żmien li ġej.